Xirja ta' affarijiet bażiċi li kien għamel ġurnal l-Orizzont f'April tal-2020 u dakinhar kienet tiswa 65 euro u 98 ċenteżmu, illum tiswik 90 euro u 56 ċenteżmu. Dan ifisser li f'inqas minn 5 snin din l-istess xirja ġiet tiswa 24 euro u 58 ċenteżmu aktar jew żieda ta' 37.2%. Dan il-kalkolu sar mill-Partit Nazzjonalista bbażat fuq prezzijiet imnaqsa u offerti speċjali li joffru supermarkets u ħwienet għaliex kieku l-prodotti nxtraw bil-prezzijiet rakkomandati, id-differenza kienet titla l-45.8%. Meta jiġi konsidrat kemm żdiedu l-pagi u l-pensjonijiet f'dawn il-5 snin, wieħed ma jifhem għaliex il-pis tal-uri tal-ħajja qiegħed ta' kuljum jakkes aktar nies. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizzaw flimkien ix-Shadow Minister għall-Familja u s-Sigurtà Soċjali Albert Buttigieg, ix-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini u x-Shadow Minister għall-ġlieda kontra l-uri tal-ħajja Ivan Castillo ġie spjegat kif saru dawn il-kalkoli. Ix-xirja li tikkonsisti f'affarijiet bażiċi bħal laġin, bajt, ħalib, corned beef, kuskus, soppa tal-pakkett, ċereali, te u polpa fost l-oħrajn illum ġiet tiswa l fuq minn 24 euro aktar minn 5 snin ilu. Dan qed wassal biex il-poplu Malti qed jiffaċċja kriżi bla preċedent tal-għoli tal-ħajja. L-iktar ħaġa li hija ta' inkwetanti hija li d-distak il-gap, id-differenza bejn min għandu ħafna u min għandu ftit qiegħda tkompli tikber. U dak qed iwassal biex il-fqir ikompli jsir fqir u s-sinjur ikompli jsir sinjur. U allura qed tinħoloq żbilanċ soċjali u l-żbilanċ soċjali iwassal ukoll anke għall-inġustizzja soċjali. Aħna l-bieraħ anke flimkien mal-kollega tagħna ġol parlament kellimna fuq l-inġustizzja soċjali u din ħarġet ċara li d-distak bejn min għandu ħafna u bejn għandu ftit qed ikompli jikber. Fid-dawl ta' dan kollu Roberta Bella u sabu baqgħu brashom fir-ramel u mal-kollox insensittivi għad-batijiet tan-nies. Għandna f'pajjiżna 20% tal-popolazzjoni tagħna qegħdin f'riskju ta' faqar, jiġifieri iktar minn 105,000 ruħ. Minn dawn in-nies li qegħdin f'riskju ta' faqar, 22% minnhom huma tfal taħt l-età ta' 18 il-sena, jiġifieri qed ngħidu iktar minn 23,000 tifel u tifla taħt l-età ta' 18 sena qegħdin fir-riskju ta' faqar. 90,000 ruħ qegħdin jippruvaw jgħixu bidħul ta' inqas minn 950 euro fix-xahar. U allura meta taraw dawn l-istatistiċi tistgħu tifhmu li għalkemm fuq l-istampa fuq il-karta il-figuri huma sbieħ fir-realtà l-istampa hija differenti. Il-Partit Nazzjonalista qed joffri għadtu soluzzjonijiet għal piżijiet tal-lum fosthom il-kola li m'għandix tkun intaxxata li jingħataw tax credits li min ħaddem biex dan ma jkollux jerġa' jolli l-prezzijiet biex jagħmel tajjeb għaż-żieda tal-ħajja, jinħoloq fond nazzjonali biex jappoġġjaw lill-industrija li timporta jew tesporta u mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li jimmiraw għal xogħlijiet ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jagħmel aċċenn u jibqa' jitlob il-Gvern sabiex iva jiġi flimkien magħna ħalli indirizzaw dawn il-problemi, ħalli nużaw il-proposti illi qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li ma tiġix intaxxat il-kola, illi nagħtu tax credits in-negozji, illi nagħmlu fond nazzjonali biex intaffu il-żbilanċ u żiediet fuq l-importazzjoni u l-esportazzjoni u iva namlu pjan, viżjoni ekonomiku għal dal-pajjiż fejn intejbu l-pagi tal-ħaddiema tagħna, bbażat fuq valur miżjud. Waqt li Partit Nazzjonalista tal-Gvern is-soluzzjonijiet fuq plant, Roberta Bella mhux tal li ma ħadhomx biex jaddatthom imma tal li qed jivvota kontrihom.